Kull 9 sekondi xi ħadd fl-Ewropa jikkommetti suwiċidju. Wieħed mill-effetti sekondarji relatati mas-saħħa mentali. Is-saħħa mentali hija l-istat emozjonali li jkun fih individwu. F'pajjiżna 8% tal-Maltin jgħaddu minn ansjetà kronika. Huma biss kwart minnhom li fittxew għajnuna għand psikologu jew psikoterapista. 5% tal-popolazzjoni tieħu mediċini għad-depressjoni, filwaqt li 5% oħra jieħdu l-mediċini għall-ansjetà. Fil-jum dinji tas-saħħa mentali l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa tippromuovi diskussjonijiet dwar is-saħħa mentali, investiment fil-prevenzjoni u servizzi terapeutiċi. It-tema ta' din is-sena hija ninvestu fis-saħħa mentali. F'dan il-jum il-kelliem ewlenija s-saħħa Mary Louise Colejro Preca qalet li huwa inkwetanti li l-imwiet ikkawżati minn problemi fis-saħħa mentali kważi ittriplaw. Qalet li f'pajjiżna il-gvern ma ppjanax f'dan is-settur. Ilu snin wieħed liġi dwar is-saħħa mentali li iżda baqgħet ma waslet qatt. Semmiet ukoll kif tfal qed jinżammu f'taqsimiet ma' pazjenti adulti fl-Isptar Monte Carmeli. Colejro Preca temmet tappella lill-Gvern biex iressaq il-leġiżlazzjoni meħtieġa għal dan is-settur mill-aktar fis possibbli.